5 snin ta' Roberta Bela li fissru reżiljenza, stabbiltà u serħan il-moħħ għall-familji u n-negozji. Hekk ġie deskritt iż-żmien kemm ilu li laħaq Prim Ministru tal-pajjiż Roberta Bela waqt konferenza mill-Partit Laburista li ġiet indirizzata mill-Ministru Chris Bonnet u l-Whip tal-Gvern Naomi Kakija. Dr. Bonnet elenka numru ta' kisbiet li wettaq Gvern Laburista mmexxi minn Roberta Bela tul il-5 snin li għaddew. Dawn il-5 snin kienu karatterizzati minn riformi bla preċedent, deċiżjonijiet kuraġġużi, investiment fin-nies, tmexxija għaqlija u soda fil-finanzi u l-ekonomija, kif ukoll sfidi li ġew indirizzati b'suċċess. Gvern Laburista li biddel u qed ikompli jbiddel il-pajjiż u jimmodernizzah skont il-bżonnijiet tan-nies u skont iċ-ċirkostanzi u realtajiet li qegħdin ngħixu fihom. Il-Ministru Bonnet saħaq li l-ġid ekonomiku li qed jinħoloq qed jintuża biex ikompli jissaħħaħ il-qafas soċjali ta' pajjiżna hekk kif il-poplu Malti u Awċi qed jibbenefika minn diversi għajnuniet. Qasam ieħor li fih twettqu riformi kbar tul dawn l-aħħar 5 snin f'pajjiżna kien dwar is-saltna tad-dritt. Naomi Kakija tkellmet dwar oqsma oħrajn li saret ħidma kbira fihom minn Gvern Laburista tul dawn l-aħħar 5 snin, ewlen infosthom l-oqsma tas-saħħa u tal-edukazzjoni. Hija tkellmet ukoll dwar l-ambjent u qalet li matul il-5 snin li għaddew twettqu proġett importanti. Dwar Għawdex Dr. Kakija qalet li l-ġid ras ras kiber b'aktar milli kien kiber f'5 snin sħaħ taħt amministrazzjoni nazzjonalista filwaqt li saħqet li din il-gżira għandha tkun il-mudell tal-prosperità l-ġdida għal pajjiżna. Dan huwa il-partit illi ħajibqa' rebbieħ għaliex dejjem ser jibqa' jiġġedded u joffri tama ta' futur aħjar. Partit wieħed maqut illi dejjem iġib lil Malta l-ewwel u jħares l-interessi tal-familji, tal-ħaddiema, taż-żgħażagħ, tal-pensjonanti u tan-negozji. Il-Partit Laburista fil-Gvern bit-tmexxija ta' Roberta Bela ser jibqa' jħares il quddiem biex jilħaq prosperità ġdida sabiex naslu għal pajjiż ta' kwalità u nġeddu lil Malta pajjiżna.